Il-Gvern qed jibqa' jsabbat saqajh u ma jridx li ssir inkjesta pubblika dwar il-ftehim kontroversjali mal-konsorzju Electrogas. Għalhekk jien kontra l-kunċett ta' inkjesta pubblika. Jien kontra li ssir inkjesta pubblika fuq kwalunkwe suġġett. Din kienet l-ewwel reazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela wara li d-deputati Laburisti il-ħamis ivvotaw kontra l-mozzjoni imresqa mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista li ssir inkjesta pubblika fuq id-deal tal-Power Station tal-Gass. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jinsisti li issa huwa ċar li Robert Abela l-grupp parlamentari kollu tal-Partit Laburista jridu jkomplu jaħbu il-verità. Jidher illi skont għall-inqas kif argumentaw u anka bl-emenda illi preżentaw tan-naħa tal-Gvern illi mhumiex qegħdin jaqblu ma' din it-talba tagħna. Jidher li għal darb'oħra huwa ċar li l-Prim Ministru kif ukoll il-grupp parlamentari kollu tal-Partit Laburista tal-Gvern Laburista jridu jkomplu jostru il-verità. Il-Prim Ministru issa ma ċandu aktar skużi illi dak li seħħ ma seħħx fi żmienu għaliex issa bl-għażla tagħhom se jkomplu allura jibqgħu kompliċi ma' dak il-ftehim illi l-Awditur Ġenerali stess diġà qal illi fih ħafna u ħafna irregolaritajiet. L-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali stess kien qal li l-Gvern kien falla f'dan id-deal, iżda Robert Abela għandu fehma differenti. Inti hemmhekk qiegħed turi jew qed tibgħat messaġġ li l-istituzzjonijiet tal-pajjiż mhumiex qegħdin jaħdmu. Kien il-Prim Ministru stess illi qal li l-Awditur Ġenerali diġà għamel investigazzjoni fuq dan id-deal tal-Electrogas, rapport li kien tlesta sentejn ilu biex iġib skuża li bħal donnu m'hemmx bżonn issir inkjesta separata. L-Awditur Ġenerali diġà għamel investigazzjoni dwar il-każ tal-Electrogas. Investigazzjoni li fil-verità ikkundannat dan id-deal fejn pajjiżna qed iħallas 10 miljun euro iktar fis-sena u qed jixtri l-enerġija bi prezz ħafna aktar għoli. Skont l-Awditur Ġenerali, il-garanzija li ngħatat mill-Gvern fuq is-self għal dan il-ftehim kienet meqjusa bħala irregolari u ta' riskju sinifikanti. Kieku pajjiżna baqa' jixtri l-enerġija mill-interconnector, il-prezz tal-elettriku li jinxtara mlena Malta kien ikun 64% irħas. Apparti dan il-ftehim kellu naqasijiet fejn jidħol il-proċess ta' due diligence. L-enna jowsab ukoll li f'dan id-dil kien hemm imdaħħal Brian Tonna ta' XBT, il-persuna li fetħet kontijiet sigriti fil-Panama għall-eks Ministru Konrad Mizzi u għall-eks Chief of Staff Keith Kembri u li preżentament għandu l-assi tiegħu iffriżati b'ordni tal-qorti.